L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa, id-Deputat Nazzjonalista Karol Aquilina u l-ex kap Simon Busuttil appoġġjaw diskors kontra l-Oppożizzjoni Nazzjonalista immexxija mill-kap Adrian Delija. Waqt iż-żewġ diskorsi ta' velja oħra organizzata fis-satra tal-lejl quddiem il-bini tal-qorti, il-blogger Manuel Delija u oħt Daphne Caruana Galizia iddedikaw parti mid-diskors tagħhom biex jgħidu li l-oppożizzjoni ta' Adrian Delija hija rieqda. Dan il-klim sab l-appoġġ ta' numru ta' deputati u Europarlamentari nazzjonalisti li għal darb'oħra reġgħu irħewla biex jixelu x-xemat u jpoġġu l-fjuri quddiem l-inkwattru tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Jekk l-oppożizzjoni tistemba u tifhem li mi xejn jekk ma topponix, Minkejja li skont Adrian Delija il-partit tiegħu issa jinsab maqut, Casa, Aquilina u Busuttil ma dejqu xejn iċabċbu meta ntqal li Caruana Galizia inqatlet meta nbidlet it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. It is no coincidence our mother was killed only after effective opposition was removed from Malta's political scene. Fid-diskorsi spikkaw ukoll kif il-konklużjonijiet tal-inkjesta Egrant ma kinux biżżejjed għalhekk imsejħa soċjetà ċivili meta saħħu li l-konklużjonijiet tal-qorti mhumiex biżżejjed u li l-Prim Ministru Joseph Muscat għandu jiġi arrestat. imma Prim Ministru ma jridx joqgħod biss għal ġudizzju ta' qorti. Sa jarresta xi ħadd issa lil Prim Ministru